Il-Gvern huwa stabbli. Dawn kienu l-ewwel kummenti tal-Prim Ministru Laurence Gonzi lura minn btala fl-Ingilterra, fejn waqt li kien għaddej b'din il-btala, id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono minn wara dar il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ippreżenta mozzjoni privata biex il-Power Station ta' Dellimara ma titħaddimx bil-heavy fuel oil. U da bil-diskors kollu tal-instabilità li huwa diskors tal-oppożizzjoni. Però anki fuq di l-oppożizzjoni żbaljata. Il-verità, il-Gvern hu stabbli. Fl-istess waqt iżda Laurence Gonzi ammetta li fil-Partit Nazzjonalista jeżistu l-konflitti. Naturalment ma rridx naħbim il-fatt illi internament fil-Partit Nazzjonalista da ma ħoloqx diffikultajiet u żgur li ħoloq diffikultajiet. Gonzi qed jibqa' jiġħad dak li qal Franco De Bono meta dan l-aħħar sfidah li għandu dokument xuri li jixed kif persuni mibgħuta minnu bħala Prim Ministru offrewlu kariga importanti biex jixtru l-vot tiegħu blan li ma jivvutax mal-Oppożizzjoni fuq il-mozzjoni ta' Carme Mifsud Bonnici. Prim Ministru Franco De Bono sfidak għallek li inti rrid tixxi l-vot tiegħu fil-mozzjoni ta' kontra Carme Mifsud Bonnici u għandu xjuri. Inti sar tilqadi l-isfida? Diġà l-qajta u Eġibta pubblikament għal volja kont imsifer imma derli l-allegazzjoni bħal dik ma stajtx inħalli għaddejja qisu xejn u xejn, imma u Eġibta. Mistoqsi minn dan l-istazzjon fuq dawn aħħar kummenti tal-Prim Ministru li huma wkoll riflessi fi stqarrija tal-linja mibgħut aktar kmieni din il-ġimgħa, Franco De Bono baqa' jsostni l-pożizzjoni tiegħu. Żied jgħid li meta jkun il-mument opportun se juri dokument li għandu biex jissostanzja dak li qed jgħid. F'kummenti mal-ġurnal The Times fl-ewwel ta' Ġunju li għadda, Franco De Bono kien diġà qal li sarulu offerti biex ma jivvutax mal-Oppożizzjoni. Jumejn wara l-editorial tat Times bl-isem Show Must Not Go On, kien ukoll qal li kienu saru offerti mill-Prim Ministru għal Franco De Bono blan li jinxtara il-vot tiegħu. Iżda f'dawn iż-żewġ ċirkostanzi il-Prim Ministru ma kien ħareġ bl-ebda ċaħda. Biex issa Gonzi ħareġ jiġħaddam permezz ta' stqarrija tal-linja biss wara li Franco De Bono sfidah li għandu dokument fidejh xjuri li jikkonferma l-offerta li saritlu.